you be personally attending any of the Daphne Caruana Galizia memorial events? Il-rispett li jienu rejt minn Jannar tal-2020 il-qudiem lejn il-familja ta' Daphne Caruana Galizia kif ukoll lejn il-memorja tagħha huwa wieħed ċar u nemmen li dak huwa l-aqwa mod li wieħed jista' jsellem il-memorja tagħha, il-mod kif inti ta' kuljum ma' kull ġurnata mhux eluq anniversarju ma' ta' kuljum. Il-mod kif iġġib ruħek fil-konfront tal-familja tagħha nemmen li huwa l-aqwa mod ta' tislima li stajna nagħtu u l-koll l-enfasi sħiħa sabiex issir ġustizzja dwar dan il-każ. Din hija xi ħaġa li aċċennaj dwarha ħafna drabi l-abbozz tal-bieraħ kien miżura oħra f'dan il-messaġġ konsistenti li rridu illi sseħħ ġustizzja. Naturalment mhux qed nikkummenta dwar x'verdett għandu jingħata, dak hija xi ħaġa li Alla ħares nipprova nagħmilha. Imma li ssir ġustizzja u l-ġustizzja ssir mill-qrati tagħna. Imma battajna eżempji konsistenti fosthom insemmi riforma fis-settur ġurnalistiku. Il-bieraħ ukoll wasalna qbil mal-IGM kif se tkompli mixja l qudiem dawn huma kollha sinjali konsistenti bħalma kienu dak ta' Jannar tal-2020 fejn kienet tikkonċerna tneħħija jew le tal-fjuri fuq il-monument tal-assedju l-bir kollu ma sinjali li b'mod konsistenti u rejna tislima lejn il-memorja tagħha.